Mill-ġimgħa l-attenzjoni ta' bosta iddur fuq il-ballun u trofew tal-Euro 2024. Dan hekk kif fid-9 tal-ġimgħa fil-għaxija il-Ġermanja taffaċċja lill-Iskozja fl-ewwel partita mill-Euro 2024. Il-PBS li għandu drittijiet esklusivi li jxandar il-Euro 2024 se jkun qed juri l-lob kollu fuq l-istazzjonijiet tiegħu. Fil-fatt 51 logħba, 24 tim li se jkunu qegħdin jikkompetu fil-kompetizzjoni li tibda nhar il-ġimgħa li ġej. TVM Sports se jkun qed ixandar il-lobit kollha kif għamel anke fl-edizzjonijiet passati. Il-lob illi ħajkun qed jixxandar simultanjament bejn TVM Sport Plus u TVM News Plus u meta jkollok lobit fl-istess ħin fil-fażi tal-gruppi ħajkollok logħba minnhom illi wkoll ħadkun qed tixxandar fuq TVM. Programmi wkoll speċjali minn naħa tat-taqsima sport li jibdew sija qabel ma tibda il-logħba u għal daqstant imbagħad ukoll ħarsa lejn il-lob tal-ġurnata fil-11 ta' filgħaxija. Iżda mhux biss, kif wara s-suċċess ta' DTVM Eurovision Song Contest Fan Zone, il-PBS qiegħed mill-ġdid jissiden lill-pubbliku jingħaqad miegħu din id-darba fil-villaġġ uffiċjali tal-Euro 2024. Din id-darba ħsibna li wara s-suċċess tal-Eurovision Fan Zone nagħmlu xi ħaġa simili anke għal dak li wara l-etatma l-akbar avveniment sportiv għal din is-sena. Mercury St. Julian's se nkunu qegħdin inxandru kull logħba hawnhekk fuq big screen għal wieħed tnejn family area, se ikun hawn anke entertainment line-up ta' kantanti kuljum li se ikunu qegħdin janimawna qabel kull partita u naturalment l-atmosfera li tinħoloq anke mis-supporters ta' diversi pajjiżi li se jkunu qegħdin jissapportjaw lil pajjiżi parteċipanti għall-Euro. Minn barra t-televiżjoni il-pubbliku huwa mħeġġeġ isegwi wkoll l-aħħar aħbarijiet dwar il-Euro 2024, filmati tal-goals u l-aqwa siltiet tal-partiti Malli jispiċċaw fuq is-sit elettroniku tvmnews.mt u l-mezzi soċjali.